Russja dan huwa l-isem tal-pajjiż moqri bil-lingwa tal-pajjiż li għajnejn id-dinja tinsab fuqu ftit sigħat qabel tibda t-tazza tad-dinja. Ir-Russja bi storja imperjali kbira anke fi żmien id-dinastija tal-Kievan-Rus fis-sekli 9 u 10, din il-medda ta' art ġiganteska kienet fost l-aktar li gawdiet mill-prosperità matul il-perjodu msemmi u anke lil waqt it-tmexxija taż-żgħażagħ l-imperaturi Russi li saltnu b'mod assolut. Uħud mir-Russi jorbtu ma' qalbhom ukoll dak li skonthom kien passat glorjuż fi żmien meta l-qawwa tal-Unjoni Sovjetika kienet ħabbata ma' kulħadd. Ir-Russja kellha passat imqalleb, iżda tibqa' wieħed mill-aktar pajjiżi li għandhom itaħallu marka fid-dinja u minn hawn ftit ieħor bil-wisq aktar. Kollox hemm 11 belt li se jilqgħu it-tazza tad-dinja. 11 belt iżda 12 ground, għaliex il-kapitali Mosca se jkollha żewġ grounds, b'wieħed minnhom jiġifieri l-ground ta' Luzhniki se jilqa' kemm il-logħba tal-ftuħ u anke l-finali tal-15 ta' Lulju. It-12 ground magħduda flimkien jesaw ftit aktar minn nofs biljun ruħ. U r-Russi nefqu kważi 750 biljun rupil li jiġu ekwivalenti għal ftit aktar minn 10 biljun euro. U jekk taħsbu li dan hu biżżejjed, ir-Russja ta' Vladimir Putin nefqet 8 biljun u nofs ta' euro aktar fl-infrastruttura tal-pajjiż. Tassew somma kbira meta għandek 20 miljun ċittadin Russu jgħix fil-faqar. Popolazzjoni ta' 144 miljun ruħ, l-ekonomija Russa hija fost l-ikbar fid-dinja. Skont il-Fond Monetarju Internazzjonali, l-ekonomija Russa hija l-11 l-ikbar fid-dinja bil-prodott domestiku gross ilaħħaq ftit iżjed minn 4 triljun dollaru. Ir-Russja kisbet id-dritt li tilqa' t-tazza tad-dinja 2018 fit-2 ta' Diċembru tal-2010. Taħt Sepp Blatter bħala President tal-FIFA, id-deċiżjoni li t-tazza tad-dinja ssir fir-Russja ma naqsitx mill-kontroversi. Dan anke għal fatt li f'dan il-proċess kien hemm l-Ingilterra qed tikkompeti li kisbet biss 2 voti. Delli jitkoroħ fuq ir-Russja ntefgħu wkoll dan l-aħħar wara li l-eks aġent sigriet Russu Sergej Skripal u bintu Julia ġew avvelenati f'Salisbury fl-Ingilterra. Bil-ħtija ewlenija ġiet diretta lejn il-Kremlin u l-Prim Ministru Ingliż Theresa May sostniet li l-ebda membru tal-Gvern Ingliż u mill-familja reali mhu se jmur imqar jara l-logħba tat-tazza tad-dinja fuq art Russa. Insomma, fejn hemm ir-Russja, il-kontroversi politiċi ma joqsux, imma lanqas il-kultura kolorita tagħhom. Mill-kavjar Russu għal matrjoxka, pupa tradizzjonali Russa, għasfir Russu, ir-Russja tal-bieraħ u tal-lum se jkumplementaw ferm l-ispettaklu li l-logħba tal-ballun mistennija toffri matul dawn it-30 jum li ġejjin.